Dwejra xorta se tibqa' ġawra għall-Lawċin għaliex barra tieqa' xorta qatt hemm iż-żona kemm hemm bżonn allura li xorta nibqgħu nħarsu lejn din iż-żona bħala waħda li għandha tkun protetta. Tajjeb, dak li twettaq illum u kif intqal tant tajjeb fil-press conference huwa il-proċess naturali fil-milja tiegħu. U dan kien saħansitra previst mill-espert li l-Ministeru għal-Għawdex kien ikkummissjona. Jien stess personalment kont involut għal fatt minħabba il-kuntatti li jien għandi mal-World Heritage Center biex inġibu expert mission. Fil-fatt kienu indikawna li nġibu espert minn dan la UCN li hija l-International Union for Conservation of Nature. Ġifieri l-UNESCO permezz tal-World Heritage Center tagħha għandha diversi esperti minn dan l-ICOMOS International, minn dan l-ICROM u saħansitra f'dan il-qasam mill-IUCN. Aħna konna ġibna l-dan l-espert u tlabnieh li wara li janalizza in-nofsinhar tal-gżira mhux biss in-naħa tad-Dwejra imma anke l-imġar u x-xlendi jagħtina rapport. Fil-fatt ir-rapport kien ħejja u ġie sottomess għall-attenzjoni tal-awtoritajiet Maltin. Ġifieri iva kien previst u nista' ngħid li l-espert minn dan l-IUCN kien spot on, kien very accurate. Iva, u antiċpa dak il-kors tan-natura biex ngħidu hekk. Imma il-valur tal-lokalità ma jiqafx mal-kollass tat-tieqa ta' Dwejra. Il-valur ġeoloġiku u ġeomorfoloġiku ta' Dwejra huwa bil-wisq aktar minn hekk. Id-Dwejra timmerita li tiġi studjata mhux biss it-terren tagħha imma il-baħar u anke is-smewiet tagħha. Għaldaqstant jibqa' l-impenn fuq l-awtoritajiet Maltin li jikkonservaw is-sit, jippromovuh u saħansitra jedukaw lill-poplu biex dan il-ġojjel jgħaddi għal ġenerazzjonijiet posterjuri.